Investiment privat fil-manifattura tal-ħadid l-bini impjant ġdid f'Ħalfar. L-impjant imbena b'investiment ta' 3 miljun euro fuq art ta' madwar 3500 metru kwadru li għaddit minn INDIS Malta għal General Maintenance Ltd. Dan l-investiment se joħloq madwar 20 impjieg ta' kwalità ġdid. Fosthom għall-inġiniera, disinjaturi u persuni li jaħdmu fuq sistemi li jipproduċu dan il-materjal. Waħda mid-diretturi tal-kumpanija, Denise Abela, stqarret kif apparti l-investiment fl-infrastruttura dan se jkun investiment ukoll fil-ħaddiema tal-istess kumpanija. Aħna nemmnu li parti mis-suċċess tagħna huma n-nies. Ġifieri aħna nuti ninvestu fil-bini u ma ninvestux fin-nies. Ġifieri lan tagħna aħna li dejjem inkomplu ningaġġaw nies ġodda jaħdmu magħna. Nemmnu li kulħadd għandu l-kapaċità tiegħu differenti li ħatejn biex aħna nkomplu nikbru bħala kumpanija. Id-direttur maniġerjali tal-kumpanija CAMILLERI tkellem fuq l-ambizzjoni tal-kumpanija. Aħna qed naraw li apparti x-xogħol lokali nimirħu fit-territorju kemm Ewropew u kemm tan-Nord Afrika. Is-setturi tagħna huma mainly l-oil and gas li das-settur nofrulhom xogħlijiet ta' welding, pipelines, manifattura tal-linji ġodda. Fi żjara li jagħmel fuq il-post il-Ministru għall-Industrija Silvio Xkembri saħaq kif dan huwa parti mill-ħidma tal-Gvern li jiżgura l-aqwa użu ta' art biex takkomoda aktar investiment. Din hija r-reżiljenza tal-ekonomija Maltija speċjalment fejn tidħol manifattura u l-industrija. Minkejja l-pandemija u iktar waqt il-pandemija kienet għaddejja xorta ħidma wara l-kwinti sabiex naraw li l-intrapriża u l-investituri lokali jkomplu jinvestu ġewwa pajjiżna ħalli jkomplu joħolqu l-opportunitajiet.